Nejnu lil kulħadd ikompli jimxi l qudiem. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Prim Ministru Robert Abela waqt kabinett man-nies imtella f'Dar San Giuseppe f'Santa Venera li jimmexxiha mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. F'din is-sessjoni tal-kabinett ġie diskuss il-qasam tal-politika soċjali ta' pajjiżna li kiber b'mod drastiku fl-aħħar 10 snin. Il-Prim Ministru tenna l-valur importanti li l-Gvern ma jħalli lil ħadd jaqa' lura xprunat mill-prinċipju tal-ġustizzja soċjali. Prosperità soċjali li semmit aktar qabel u nemmen li dak huwa l-għan finali tagħna bħala gvern u bħala soċjetà b'mod sħiħ. Kif iġiba l-prosperità soċjali fost oħrajn billi jkollok iktar servizzi fil-komunità, servizzi b'saħħithom, għandu xorti dan il-pajjiż kif stajna naraw madwar dil-mejda llum stess moni bi professjonisti mill-aktar b'saħħithom. Dr. Abela nnota kif l-investiment soċjali fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena kien jisbuq 3/4 biljun euro għal li l-ekonomija Maltija trid tibqa' b'saħħitha biex issostni dan l-investiment. Spjega kif pajjiżna hawn realtajiet soċjali partikolarment fost il-familji u bħala gvern irridu nkunu hemm biex inġibu bidliet li joffru spalla u jtaffu l-pis ta' sfidi soċjali. F'dan ir-rigward qal li l-gvern diġà beda jħares lejn ir-riforma fil-qorti tal-familja. Il-Prim Ministru qal li fil-waqt li jrid jitwieżen iż-żgħir min telaq jimxi ma jistax jiġi abbandonat għax ikun sidrat ma tan-nofs u għalhekk il-programm soċjali tal-Gvern irid jibqa' jkun immirat għal kulħadd, inkluż għall-middle class b'servizzi offruti fil-komunità. Il-Prim Ministru tenna kif l-għażla li l-Kabinett jitlaqa' f'Dar San Giuseppe saret minħabba li din tissimbolizza l-prinċipju tal-ġustizzja soċjali. Fil-laqgħa saru wkoll diversi interventi minn akademiċi u persuni oħrajn li għandhom x'jaqsmu mal-qasam soċjali f'pajjiżna li esprimew l-ħsibijiet u l-idejat tagħhom għal-ġejjeni. Il-laqgħa tal-Kabinett kienet indirizzata wkoll mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon li fisser il-ħidma soċjali bħala l-qalb ta' kull soċjetà li tħabbat fejn l-aktar hemm bżonn u li ssostni l-ħajja. Essenzjali illi kull membru ta' dik is-soċjetà kollu livell ta' għajxin diċenti u illi jingħata l-opportunità illi jilħaq il-potenzjal kollu tiegħu. U naħseb li dawk huma żewġ prinċipji fundamentali. Fil-bidu tal-laqgħa saret preżentazzjoni mis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Mark Musu b'rabta mal-investimenti li qed jagħmel il-Gvern f'dan ir-rigward. Hawn ġie notat kif minkejja li l-investiment kiber fl-aħħar snin dawk fuq id-dipendenza soċjali naqsu drastikament waqt li l-effetti pożittivi li ħallew qatt ta' miżuri introdotti mill-Gvern Laburista kienu wkoll sinifikanti. Musu wera kif l-infiq tal-Ministeru żdied minn 1.1 biljun euro fl-2012 għal 2 biljun euro s-sena li għaddiet. Għal din is-sena qed ikun stmat li l-allokazzjoni għall-Ministeru se tlaħħaq 2.2 biljun euro. Jiġifieri l-fondi allokati rdoppjaw f'temp ta' 12 sena.